mużiċisti. Il-11 il-kanzunetta. Personalità li żgur hija maħbuba ma' ħafna Maltin u Għawċin. U l-lejla l-unur tiegħi li nistieden magħna fuq il-park, Sinjuri Chiara! Il-kanzunetta tal-anja tal-poplu ta' Chiara. Kif inti l-ewwel nett? Alright, issa li wasalt. Li wasalt. Għaxawni bizzanaqa. Tajjeb. Ħantik il-mikrofon fidejk jiena. Għax għandhom daqxej Għax ħabba laħar li takkuna. kontaw għahlet li takkuna u kont zanaqa. Għalek ma nilbisix Allora jien nibża. fil-fatt. Nibża minnu għaw. Dak li jetli isma' niftit ħabib. Mamma mija. Isma' niftit Għadda ħabib. żmien. Għadda żmien. Għadda, vera. għadda. Hija kanzunetta maħbuba minn ħafna nies. Iva, U għal-volja għalik għadda żmien. tfisser xi ħaġa din. Żgur li għal ħafna nies hija għall-album, imma għalik tfisser ħafna wkoll. Għaliex? Għalija tfisser ħafna l-ewwel nies għaliex tatni ħafna. Bħala songi ġifiri kienet fil-bidu tal-karriera allura tatni ħafna x'sallum ġifiri għaddew 21 sena. Ekku. U għadhom kulħadd isaqsini għalija hekk allura Verità. inħoss li hija importanti għalija fil-karriera. Plassek kienet inkidbet fuq ħabib tiegħi li Ekku. kien miet ġifiri b'overdose dak iż-żmien. Kellu 18-il sena Simon. U allura baqgħet għal-qalbi għal dak il-raġuni wkoll. Ekku. Biħsibek id-dur xi naqa' hekk notta bjanka l-lejla jew? Ma naħsibx x'għandi takkuna enormi. Takkuna? Enormi. Basta jiġu bit-takkuna, mhux Ġifieri. jiġib naqas sliper għal wara. Diffiċli li nieħod induru naqgħod bit-takkuna. Klim huwa ta' Sani Aquilina, il-mużika hija ta' Jason Kassar, il-kanzunetta mill-Lisbaħ, messaġġ mill-Lisbaħ li kienet ukoll waqt l-anja tal-poplu. Ismani ftit ħabib. Sinjuri tkanta likom Chiara. Ismani ftit ħabib, trid taħrab minna
ismani ftit ħabib. Proset tassew. Kull ħin